li tkun ta' pis ideali adattat huwa ta' bżonn lilin mid-dera li tkun ta' pis żejjed mhux xi dużunur jew mistħija imma ta' detriment għal saħħtek. Forsi vera teżisti l-mentalità li għax tkun qawwi jew qawwija allura mhux pulit jew pulita fid-dera. Imma apparti dan, żguru mhux forsi illi l-pis żejjed iġib miegħu ħafna mart ieħor relatat u kaġġunat mill-ħxuna. Illum il-ġurnata nafu fiċ-ċert illi l-pis żejjed iwassal għal diabete, kolesterol, attakki ta' qalb, għaliex jinstaddu l-arterji u ġieħ fl-għadam, nervituri, taħwit fl-armoni fost kundizzjonijiet oħrajn. Inutli li tipprova waħdek biex tnaqqas il-pis trid lajnuna, imma l-ewwel irid ikollok il-konvinzjoni u d-determinazzjoni. Il-kuraġġ jibda jissaħħaħ meta int tibda tara ir-riżultat illi ma jiġix mix-xejn, wieħed irid jaħdem u jistinka għalih. Dita sbilanċjata tista' twassal għal problemi wkoll, għalhekk illum hawn nies lesti bdejhom miftuħin biex lilek jiggwidawk biex int ikollok linja gwida biex l-għanijiet tiegħek tilħaqhom. U biex inkomplu niddiskutu aktar dwar dan is-suġġett live waqt il-programm F Living Show Matteos Grasso. Ħabib tiegħi. Kollox sew. Inti kollox sew? Jien niflaħna qalbek. Saħtek vera. Rost. Bis-saħħa tiegħek. Saħħa tiegħi xejn, saħħa tiegħek. Bis-saħħa tal-kuraġġ tiegħek. Nix tagħmel inti jotta? Imma importanti li tagħti kuraġġ, tagħti inizjattiva, imbuttatura, il-kelma ta' kuraġġ qiegħda fil-Bibja ta' ħabib tiegħek. Jien napprezza, imma ngħidlek id-dritt, tittiġi minnek Karl. U kwalunkwe persuna oħra li tajt isma' jiena mhux nixtieq ninbidel imma għandi bżonn. Għax inti qabel ma tgħid ir-rit. Ir-rit, diki. Qabel ma tgħid ir-rit għandi bżonn, m'intix ħadd inbidel. Ġieli ċajtajna jiena u inti naqbdu fuq sigaretti. Jekk inti ma trix taqtagħhom u minnu taf x'qed ngħid lilek, laqqas jekk tmur għand l-arċisqof il-papa, psikoloġista, psikjatra, jekk int ma tridx, ħadd ma jista' jilgħablek moħħok laqqas ipnotista. Inti tkun l-ewwel wan li inti tajt isma' irrid niftaħ il-bibien ta' moħħi biex inħalli il-bidla ssir. U inti wieħed minnhom prosit. Grazzi. Ħafna huma dawk in-nies illi u issa nagħmluha bis-sena għada jew nhar it-tnejn jew ħajgħaddi dax-xahar. U issa mbagħad ħajġi l-birthday u ġejja ħajgħaddi l-Easter. U għal-Easter nibdew. Ma tasalx naħseb. Ara, jiena inħobb inkun open ħafna. Affarijiet bħal daw jinċi li għamiltom, ngħid isma' din ħaġa għandi bżonn nagħmilha, imma issa nagħmilha l-ġimgħa d-dieħla, il-ġimgħa ta' wara. Imbagħad jgħaddu xahrej u l-problema mhux tibqa' l-istess, tiġi jar. U jista' jkun fejn jidħol saħħitna Karl illi tkun tard wisq. Jiġifieri dan hemm min illi jgħidlek qed inħossu ġieħaw, imma nibża mar it-tabib, dak li kif baqa' jżid. Mar għand it-tabib jew mar l-isptar, ġirja forsi qalulu, u da farta dejt minnhom familjarina stess, qalulu tard wisq. Ormai issa il-ħsar li kellha ssir infaret. Ġifieri kemm huwa kruċjali tgħid li ma jiena l-grazzja t'Alla ma wasalx dak l-estremità illi għandi problemi jew psikoloġiċi jew ta' saħħa daqshekk fit-tarf, imma anke fejn tidħol jgħidu iż-żaq. Jekk inti llum tħoss illi għandek il-waist li kiber, jekk int mitħa tagħmel xejn fuq u llum, ħajkompli jikber. Mhux se jibqa' kif inhu. Hemm ċans ta' min jgħidlek imma jiena ili nżomm il-weight għal dal-aħħar numru ta' snin, I don't know l-istess. Dak huma l-minoranza. Il-maġġoranza jafu jindunaw illi jekk mhux se jagħmlu xi ħaġa issa, dak ix-xaħam ħajkompli jiżdied. Allura inti iktar ma tħalli żmien, aktar hija tnellaħ lilek innifsek bil-Malti. Is-suċċess huwa mibni fuq ħafna żbalji. Taqtax qalbek u allura importanti illi persuna jekk jaħseb illi għandu f'moħħu illi jwettaq xi ħaġa, iwettaqa. Dana qegħdin ngħidu mhux fuq dal suġġett biss imma f'kull suġġett ieħor segwi l-ħolm tiegħek, il-ħolm huwa sabiħ. Imma importanti illi jekk huwa pjaċevoli il-ħolma tiegħek titwettaqa biex fl-aħħar mill-aħħar inti kollok ir-riżultat. Tarax kbir, tħares lejn affarijiet kbar, għaliex meta tħares lejn affarijiet kbar hemm ċans illi nofs triq kapaċi taqta' qalbek. Ir-riżultati jiġu bil-mod. Kull riżultat
Għadiri maħniex nitkellmu bis fuq dan is-suġġetti imma anki wkoll fuq suġġetti oħrajn. U fuq suġġetti oħrajn ukoll ħan ndaħħal naqra miegħek Karl. Kollox, kemm importanti l-viżwal. X'qed timmaġina, mela, għaw ħafna nies li jkollhom ħafna xewqat, ħafna pjanijiet. Tgħaddilek idea minn ġo moħħok u tħallija sejra l-barra terġa' f'liema sens. Jiġifieri kemm importanti illi inti dak li tixtieq tagħmel jew li taf li għandek bżonn li tagħmel tiktbu. Mela pereżempju tajt jiena għal mod tal-kelma nixtieq illi sas-sajf mela apposta, mhux is-sajf ta' jista' jkun il-miliet, jista' jkun l-Easter, però tagħmel deadline. Tajt jiena pereżempju sas-sajf irrid illi nilbes size medium flok il-larġ li qed nilbes. Illi l-waist flok ma jkun 38 ikun 32. Li flok naqta' nifsi biex naqfel il-lat, ninżel naqfel il-lat komd. U napprezza. Li noħroġ minn ġol karozza aktar liberu mill noqgħod inżomma kullum kien biex noħroġ. Prosit. Illi ngħid il-buttuna pereżempju meta niekol mhux inħossa li ħadd ispara nistħi immur avvenimenti bħal tieġ u fejn iltaqa' man-nies nibda nżommżaq il-ġewwa u flok oġġett ta' pjaċir jispiċċa oġġett ta' skumdità. Li waqt li qed norqod ma noqgħodx nonħor u jista' jkolli sleep apnea minħabba l-ħxuna li għandi. Prosit. Illi matul il-ġurnata ma nkunx għajjien illi nkollu moħħni biex norqod avolja jekk jiena pereżempju naf li rqad biżejjed jew ħanpoġġew kif inhi. Kont fis-sodda biżejjed. Ħin, però xorta matul il-jum qed inħossni qisni għajjien. Dejjem qisni b'dik in-nuqqas ta' ħeġġa. Tajjeb. Imma inutli kif qed ngħidu naħsbuhom biss. Irridu l-aħjar nikdbuhom, nimmaġinawhom u ngħiduhom. Dina bħall-artist jiena ħafna nies jafu li jiena dilettant tal-arti u tal-affarijiet u statwi u artist partikolari li joġobni ħafna ma nixtieqx insemmih biex ma jurtawx artisti oħrajn, però li naf li kull artist jagħmel hekk li jimmaġina. U milux kont insegwi persuna li jagħmel statwa ta' qaddis partikolari u bravissimu u dan għalek isma' dan kien zokk. Li dan immaġinaħ. Immaġina, kieku da, ordna dan it-sok, għax jiġi ordnat barra minn Malta bċertu reqqa u bċertu għazla, u jiġi qoddemu, dana kif ħanamlu jien, kif ħalles, irrit jibda, irrit jinaqqax jibda, u fl-aħħar mill-aħħar ikollu riżultat. Għaddi diki. Dija kruċjali. U ma tistax tagħmilha f'daqqa, dak xtaq li jagħmel waħda hekk u ġi tajjeb. Jiena dejjem inħobb ngħid, Karl, trid timxi fuq il-passi ta' min għamel qablek suċċess. F'liema sens, x'ħan ivvinta? Mela, kull partit politiku jagħmel pjan elettorali. Jagħmel ma toffi għandu xi il-manifest, dik il-kelma. Ir-roadmap. Ir-roadmap se jaħlu it-triq il-qudiem xi ħaġa illi huma qed juru lin-nies ġeħsibhom illi jagħmlu. Allura inti tista' tmur fuq il-votant u tgħidlu isma' jiena jekk teleġġini bekk se nagħmellek hekk u hekk. Allura huma ara kemm huma intelligenti u sewwa jagħmlu qed jindew bl-intelligenza u bil-viżjoni tan-nies li jisma' jekk nivvota għal dak il-partit ħajjagħmel hekk u hekk. Huma jafu u l-votant jaf illi bħal speċi mela jiena kieku vera jsir hekk ara kemm inkun tajba, mela ħadd il-fiduċja għal dak il-partit. Jużaw ħafna il-viżwal what's next. U biex inkun tajba jew tajjeb. Vol dirara daqsxejn f'ċertu każi kemm nagħmlu deċiżjonijiet. F'ħajjitna u naħseb il-maġġoranza jekk mhux kollha tad-deċiżjonijiet li nagħmlu għaliex naħsbu li huma deċiżjonijiet għal ġid illi ħan nigwadanjaw, illi ħan nibbenefikaw, illi ħan kunu aħjar. Issa din hija waħda mid-deċiżjonijiet illi ħadd ma jista' joħodha ħliefek illa li xint biss tiddeċiedi jekk tixtieqx illi mhux biss għaddera x'ina nħobb wassal dan il-messaġġ. Għal saħtek. Għax ħdejn is-saħħa m'hemm xejn. U s-saħħa ma tixtrix. U sfortunatament ngħidlek waħda Karl illi fil-kliem di tinstema l-isbaħ waħda illi għafej is-saħħa m'hemm xejn. Sfortunatament però kif jaħdem il-moħħ mhuwiex is-saħħa l-aktar li jimmotivah biex jibda jinbidel. Le. Ara kemm tajba. Għadna ftit lura. Ekku. U apparti minn hekk pjuttost in-natura wkoll ta' Karl. Kieku fir-realtà, kieku naħsbu vera saħħitna, semmejt is-sigaretti fil-bidu, jiena jgħid li kieku ma jeżistux is-sigaretti, mhux ovvja. Ekku, dik waħda, u jiena nażarda ngħid Karl illi peress li l-maġġoranza tan-nies emmejta, tifhimniex ħażin, illi huwa motivat jew motivata mill-fatt illi tibża illi tmur lura milli llum. Mela min jgħidlek jiena kif jien illum minix imdejqa. Imma naf illi ħajġri li bħal tziti, bħal bużnanna jew bħal ħabiba tiegħi hemmhekk inkun gravi. U jimmotivaw ruhom biex ma jmorrux lura, biex ma jiġrilhomx hekk.
Però il-maġġoranza tan-nies, Karl, jimmotivaw ruhom fuq kif jistgħu jkunu ħafna ħjar. Mela pereżempju, kif jidhru, jista' jkun kif semmejt inti, illum qed naqta' nifsi. U xorta għadni ħaj, imma ma jistax ikun illum naqta' nifsi pereżempju biex naqfel il-lazz, għada ħanispiċċa naqta' nifsi meta jiena nġib xi ħolli ċintorin. Jiġifieri hemm min jibża li ħajġi għall-ar, hemm min jimmotiva ruħu li jgħid isma' xbejn, laqqas meta naqfel il-lazz ma rrid naqta' nifsijien, jiena rrid nitla' taraġġ u nibqa' tajjeb, jiena rrid naqfel il-lazz u nibqa' tajjeb, jiena rrid ninħasel komdu, jiena rrid li qed nilab ma' tfal u mhux wara 5 minuti ngħidilhom daqshekk xbajt għax ma niflaħx iktar. Jiġifieri ħafna nies jimmotivaw ruħhom fuq kif ħajkunu aħjar. U jekk dan sempliċement ikun ħsieb, hija idea tajba, hija idea ħafna aħjar jekk dan ikun bil-miktub. Kull ma qed nitlob jaħasra karta u l-ħapes jew karta u bajro u tikteb x'tixtieq. Għax anke jekk dik twaħħalha ma' x'imkien bħal friġġ u tibqa' tara, moħħok ħajbqa' jiftakar f'din roadmap f'dal-manifest elettorali se jaħlu li trid tiegħek innifsek. Issa fġieħ il-bambin ta' u naħseb mu ħajħol l-ebda politiku Karl. Illi l-aktar importanti huwa l-individwu. F'liema sens, illi dan tajjeb li inti tmur tagħmel l-għażla tiegħek anke għal pajjiż, però l-aktar li inti responsabbli huwa tiegħek innifsek. L-aktar importanti għalik innifsek huwa inti stess. Mela qabel ma tiffoka fuq ir-roadmap tal-pajjiż, ifoka fuq ir-roadmap tiegħek innifsek, għax hekk il-pajjiż, kull individwu ikun tajjeb, il-pajjiż ma tantx ikollu problem. Xejn. L-ewwel telefonata għal Matteus. Hello. Hello. Insellim lek. Għaruf senar tajjeb Karl. Lilek ukoll ħabib. Nixtieq ngħid, kulħadd jgħid fuq dil-imbierka li tagħmel l-eżerċizzju, tagħmel id-dieta, eċetera, eċetera, eċetera. Jien xi ħadd jista' jgħidli kif l-antik kienu jiklu r-rabix kollu, ġifieri jiena kelli ommi għal jaħfilha. Tijiex xi biċċa majjal jew fenek jew dak ix-xaħam bil-melħ Karl u wara ma tibdulu liex ma xi ħaġa oħra. Jsajru bix-xaħam? L-arik u bix-xaħam isajru kienu. Però kellhom ħaġa waħda. Jekk inti kif biċċa ġobon, il-ġobon huwa tajjeb mhix l-animal injections jew inkella l-ħaxix kienu jtuħ affarijiet kontra d-dut jew tara xi karozzi għaddejjin bl-exhaust. Ġifieri dawn kollhom maħsarat, l-ewwel idu nirranġaw naħseb l-affarijiet tan-natura u mbagħad nirranġaw aħna għax nistgħu nagħmlu dieti, nistgħu nagħmlu li rridu jien naf min kien irqiq u jtiħħar tattakk u jien daqsxejn boċċu u għażlet tagħla kull ma tagħmlu ma testijiet tad-djem. Sal-lum nista' ngħid għadha qatt ma sabit li xejn, mhux qiegħed daqsxejn ħalli overweight ta' ġifieri qed nagħmel ħilti biex innaqqasha. U tgħidulna ħaġa oħra, kaloriji u dan u tgħidulna x'għandna nieklu semmuhomna l-affarijiet. Qed tifhem ġifieri ħobs kemm għandek tieħu, għaġin kemm għandek tieħu, għax iskom tibżu. Tgħidulna kemm għandna nieħdu fikel u affarijiet. Grazzi minn qalbi Karl ta' kull programm li tagħmel ila l-ġvera interessanti ħafna. Grazzi. Grazzi. Grazzi lilek, ħabib tiegħi, grazzi lilek. Ok, is-Sinjur fetħilna baħar sħiħ ta' diskussjoni. Jien li nista' ngħid u forsi naħseb li ħataqbel miegħi. L-ewwel net fuq l-ikel ġenwin ta' dari ta' żmien ilu, perswas, wadri wieħed irid jifhem illi kif kienu jiġu proċessati l-ikel dak iż-żmien għallum hemm differenza hemm baħar u x'vera. Kollox frisk, friġis ma kienx hawn allura immorru ta' spissan tal-laħam, kollox jieħu il-ħin tiegħu jekk bajda hija bajda tajba, mhux miskina tiġi tagħmel mitbajda kuljum, ma kienet tagħmel waħda jew tnejn iżjed. Tajjeb, it-tiġiġ kien jikber biżmien, niftakar missieri kien jordna d-dundjan minn ħafna qabelek mhux minn sena qabel kien jieħu l-proċess tiegħu illum dundjan il-kemm trid għaliex f'affarijiet ta' ftit ġimgħat jikber u jismen daqs dinja. Kif x'kom hemm it-teknika. Hemm ħafna affarijiet, però xi ħaġa kruċjali kemm konna nimxu biex immorru minn post għal ieħor. Fit-tfuliti jiena għandi 48 sena meta kont għadni żgħir jien dejjem wiċċi aħmar u għarqan xraba kont inkun.
U ommi ħat uħod li xi ċmajra, ejja law. Għaliex? Għax computer ma kenniex, id-dar ma kenni sabar, ħlif niġru, nilabu, noli, ħarba u daw futbol. Il-bniet jaqbżu l-elastiku, il-passju. Da mhux kollha eżerċizzi. Konna nitilgħu ninżlu il-belt jiena minn fuq għal-isfel xi 4 darbit kuljum. Ma eżerċizzju kien isir. Naqblu. U Karl, jiena kontra forsi hawnhekk fejn mhux se naqbel speċjalment mas-sinjur fuq li qal illi ma nistgħux li fl-opinjoni tiegħi inwaħlu f'ħadd ieħor, irridu nibdew minn nafusna. Jiena x'nista' nagħmel? Jien nista' noqgħod nibki xortija illi twilit fl-2019 għax qabel pereżempju li kell kien isir aħjar, jew għax qabel dat sokkor illi hawn illum ma kienx jeżisti daqshekk fil-kwantità, jew għax kien hawn inqas karozzi fit-toroq, nista' noqgod nibki xortija, jew nista' ngħid kemm jiena fortunat li fl-2019 għandi l-għażla. Illi fl-2019 jekk irid nikol organiku, sibt. Jekk irid nikol proċessat, sibt. Jekk irid niċċaqlaq immur x'imkien fejn iltaqa' anke ma' nies oħra li qed jiċċaqalqu miegħi, sibt. Jekk irid imur nagħmel exercise waħdi, sibt ukoll. Fl-2019 hawn il-libertà u hawn l-opportunitajiet kollha. Sta għalina x'nażlu. Iva, ma nistgħux niddeċiedu li naqsu t-toroq mit-triq aħna, tajjeb. Però again, inti għandek l-għażla jekk ħadd mur timxi jew ħadd mur tiġri. Ħadd mur f'xi triq traffikuża, ħadd mur forsi tfittex l-ambjent iktar naturali, ġifieri anke l-kwalità tal-arja, skont fejn tmur anke fil-pajjiż stess ħajkun xi ftit differenti. Dik number 1. Number 2, naqbel ħafna miegħu fl-isemma tax-xaħmijiet. Ara kemm tajba Karl. L-akbar għadu, u diġi li semmejnija jiena u inti, mhuwiex ix-xaħam għall-bniedem huwa t-sokkor. Ħanamel parentesi żgħira għax għall-grazzja tal-Alla s-Sinjur m'għandux kundizzjonijiet mediċi, ma jfissirx illi m'hawnx min huwa anqas minnu. U anke fi żmien dal-qedem forsi kien inqas minnu anke mill-pejs. Forsi kien jiekol forsi anke aħjar minnu, imma żviluppa ċertu kundizzjonijiet mediċi, diabete, pressjoni, mar tal-qalb. Għaliex, għax mhuwiex l-ikel biss illi ħajħollu jorbot, hemm anke fatturi ġenetiċi. Jiġifieri x'inhu ċ-ċans illi inti jkollok tifel bajneħ blu? Jekk il-ġenituri ma bajnejhom blu, iċ-ċans li tifel ikun bajneħ blu huma kbar. Mela, jekk hemm persuni li pereżempju min-naħa ta' razzithom kollha mitu battak tal-qalb, iċ-ċans li inti meta tmut battak tal-qalb huwa kbir ukoll. Allura hemm anke l-fattur ta' ġenetika, għax din hija importanti ħafna wkoll. Però kif qed jgħid tajjeb ħafna hu, l-akbar għadu iva nerġa' ngħidha illum il-ġurnata huwa it-sokkor. Għax il-ġisem anke dawk ix-xaħmijiet li qabel kienu jużaw pereżempju biex idelku li kelbieħ. Jien niftakar in-nanna. Sajjar bih. Jaqbdu dan il-larda u hekk u tuża lilu. Illi mhux qed ngħidu li huwa tajjeb, imma xorta huwa aħjar mit-sokkor. Fuq li semma s-Sinjur fuq il-biża forsi ta' xi professjonisti illi jgħidulna l-ammonti ta' kemm suppost niklu, ma naħsibx li hija biża naħseb dik hija responsabilità Karl. Illi dak li jgħod tas-Sinjur li qed jismana, mhux bil-forsi jgħod eżempju għat-tfal tiegħu, għall-ħbieb tiegħu, għax da jiddependi mill-ġeneru, mela jkunx mara jew raġel, minn kemm il-persuna tagħmel attività fiżika, mill-età, tajjeb, mill-ambizzjonijiet tagħha x'jista' jkun li persuna jgħidlek jien nixtieq nibqa' niżen kif jien. Jew persuna oħra tgħidlek isma' jiena nixtieq illi nonqos jew niżid il-peace. Allura jkun responsabbli għal kwalunkwe nutritionist jew dietitian illi fuq it-television jew fuq ir-radio jgħidlek bleżat x'se tiekol. Però bħala regola bażika iktar ma nevitaw it-sokkor, aktar tajjeb għalina d-dera, aktar tajjeb għalina s-saħħa tajjeb fil-waqt. Illi meta mmorru għal-ikel, illi fih mill-inqas affarijiet, mela pereżempju tuffiħa, x'fiha Karl? X'inhuma l-ingredjenti ta' tuffiħa? Weġġibni daqsxejn inti. X'inhuma l-ingredjenti ta' tuffiħa? Tuffiħa. X'inhu l-ingredjent tal-ilma? Ilma. Hawnhekk għandna preparazzjoni għal 4 tiem pereżempju. Grazzi lil Miss Romina li tkun qiegħda tikkoordina miegħi wkoll waqt dan il-programm. Qed naraw affarijiet li huma sani ħafna, qed naraw il-frott, il-ħaxix, is-salamun. Hemm ftit ċereali, hemm breakfast, lunch, dinner hemmhekk, hemm xarba naturali li qed ngħidu illi illum minn ma jridx. Għax illum għall-grazzja tal għandna xi ħaġa illi għandna d-dinja kontinwament f'idejna minn għandu smartphone illum il-maġġoranza għandna smartphone, aħna għaw Malta għaw l-ola rata naħseb jim fid-dinja li nużaw il-mezzi soċjali u l-internet u l-mezzi ta' komunikazzjoni
U jekk tidħol naqra ħassegwi. Għalkemm ukoll fuq il-mezz tax-xandir inkluż aħna bħala programm kemm inġibu nies professjonali anke wkoll bħal Matteas, illum anki wkoll hawn nies professjonali li huma dietitianist, nutritionist li jispjegawlek, però importanti li qed jgħid Matteas li din hija xi ħaġa li ma nistgħux aħna minn hawnhekk jgħidilkom ara Matteas kullu daqshekk minn di, daqshekk minn di, daqshekk minn di, daqshekk minn di, daqshekk minn di. Naqas exercise. Għamel naqra push-ups hekk, għamel naqra minn dak hekk, għamel 10 dik 20, ma tistax. Immaġna Għax kulħadd huwa individwu. Immaġna persuna qed tarana Karl u eżempju għandha problemi kbar bispalleja. U s-sul grasso, tajjeb ikun qed jgħid isma' ejja nagħmlu l-push-ups biex insaħħu ċ-chest. Dik il-persuna tista' realistikament tispiċċa l-isptar. Ġifieri kemm tkun irresponsabbli sa nitkellmu fuq każ ovvju. Dak li jkun għandu jkun jaf illi inti m'għandek spallejk tuġak mela mhux ħanagħmilha. Imma anke fejn jidħol keleħe, kull individwu jista' jkun differenti minn individwu ieħor. Karl, li hemm importanti ħafna wkoll hemmhekk f'dak ir-ritratt li rajna huwa l-famuż planning. U bilanċ. U bilanċ. Bl-Ingliż jgħidulek plan to fail, fail to plan, ġifieri jekk ma tippjanax, you will planning to fail. Tajjeb ġifieri inti jekk tgħid sebħet il-ġurnata sa naraw x'jiġri, ħanistennew illi ħanamlu froġa. Issa nifhmu wkoll, tkellimni kemm il-darba, illi l-ikel illi huwa aħjar għalina huwa aktar expensive. U ovvja, għalfejn Karl, għax jekk inti illum għandek kumpanija illa tista' tagħmel 1000 miljun prodott f'siegħa tal-istess ħaġa artifiċjali, jekk xi ħaġa naturali, kemm il-tuffieħa naturali tista' tipproduċi inti? Is-siġra. U kemm il-siġra ħajkollok għex ħadd tagħmilha s-siġra. Kif qal tajjeb anzi s-sinjur, kemm qala tajjeb illi qabel ma kienux jinġektewhom bl-affarijiet qed iħu oġġett reali. Mela issa ma nistgħux noqogħdu ngelgru għax huma expensive l-affarijiet naturali, għax bil-fors ħajkunu aktar expensive minn affarijiet illi jistgħu jsiru bla rażan, bla kontroll ta' xejn, sempliċi magna, jaqbdu jsiru. Allura, il-natural li għandu bżonn il-ħin, li għandu bżonn id-dedikazzjoni tal-bdiewa. Għandu bżonn jinxtara wkoll. U għandu bżonn jinxtara. Għax hawnhekk il-biċċa xogħol. Jekk inti. Supply and demand. Da bħal meta jkollok xi ħadd. Artist, ħanġa nsemmi artist, jgħidlek isma' m'hawnx domanda, x-xogħol tagħna mhux apprezzat. Nagħmel wieħed u ħanżomm daqshekk, issa take it or leave it. Kieku huwa mid-domanda għalih u l-istess ħaġa l-ikel proċessat hawn id-domanda għalih. Fast. Ftaħna l-friża, tub ġili tara nies illi kollhom it-trolli tagħhom mimli affarijiet indunajt il-laħwa kemm hemm xi affarijiet sani hemmhekk u qed jonfqu l-flus. Tajjeb, u forsi tkun mara tal-familja. Linja gwida għandna bżonn aktar għarfien il-lista, shopping list, tixtri affarijiet illi taf illi jista' jkunu ta' detriment, l-offerti. Żbieħ l-offerti, tajjeb, ixtri 3 u ntik ieħor. Imma x'inhu da, x'jaħbad, kemm huwa san, kemm huwa tajjeb. Sa nagħmel bih, ħanarmih, ħanużah, ħanutilizzah u għamel torta bih. Nitfalu l-ġina ġo. Ħaniklu, xem it-tfal tal-Brażil, għalli kieku. Bodi li wieħed irrid ikun joqgħod attent. Minux kont nisma' persuna illi mar jitlob lajnuna f'dar kellna l-saħtek u għallhom l-ewwel ħaġa li titgħamel titneħħi l-elementi ħżiena minn ġofik u minn madwarek. U persuna staqsitu madwarek xiex, nies għallhom jekk hemm nies negattivi neħħihom, fittex nies pożittivi. Tħallihom xejdilek u int kif jista' jkun tonqos, u int kif ħadd tiflaħ tagħmel l-eżerċizzju dawk warrabhom. Imma sib nies oħrajn li jtuk il-kuraġġ. U il-cupboards tagħkom. Jekk qiegħed fuq is-sufan bħalissa u taf li warajk għandek il-cupboards mimli affarijiet li jistgħu jagħmlu lek ta' detriment għalik, għalkemm taf li inti għandek il-kolesterololi, għalkemm taf li inti diabetiku, għalkemm taf li inti overweight, għalkemm taf li inti għandek nuqqas ta' mobilità, neħħihom daw l-affarijiet, eliminhom, tixtrihomx, ipprova jixtri xi ħaġa li inti tista' tgħinek fil-ħajja tiegħek ma tins. Karl, il-cupboards qishom vending machine, però ħafna iktar perikolużi. Għax il-vending machine inti titfal għall-flus, tiġi nsekem qed titfal għall-flus forsi. U ittik ovvjament tkun xittija. Il-cupboard xtrajthom, ħallasthom qegħdin hemm. Issa għandek għażla quddiemek. Jew ħadd ikollhom u tkompli tiggrava s-sitwazzjoni. Tajjeb flok ma tgħid isma' jiena faqt il-flus, m'hemmx tagħmel, tal-limta tal-ima dal-ikel jiena ħaneħles minnu. U hemm min jgħid li xarru każa, tarmi l-ikel.
Maru kaza jekk nibqa' nikol dak l-ikel għax naf li bih nagħmel aktar ħsara. Mela jiena tallimt it-talima illi xbajt naħli flus, xbajt nitratta ġismi ħażin għall-inqas jekk lejt il-flus. Mhux se nitratta ġismi ħażin ukoll. U hemm min jgħidli u nifhimhom ta' dawk il-parents illi nagħmel l-ikel Mattejus. It-tfal ma jikluħx u nsibni nikol jien għax ħassra narmieħu. Nifmek, senjura, għax il-ħela hija kera u l-ħela hija ħażina. Però billi inti flok marmej dak li kell żejjed kiltu int, x'sol vejt. Ma naqblux illi inti spiċċajt qed kabbar aktar ix-xaħam tiegħek. Ma naqblux illi inti kellek kundizzjoni medika iktar qed tigrava. Ma naqblux li kellek joħex mhux qed jiġuk b'dak li kell żejjed inqas ħajjiġuk. Jiġifieri eħe, dak li kell illi ma kilux it-tfal armieħ tkun idea tajba wkoll darba nċekknulhom il-portion. Sinjuri, riklam ċkejke minuta kollox u nagħmlu l-konklużjoni tagħna mal-Bravo Mattejus Grasso. Aw magħna. Inselmilkom mill-Gżira Awċija. Ninsab eżattament f'din ix-showroom bl-isem The Home Emporium. F'din ix-show qabbes il-ground tal-food learning li għandna nsibu biex nagħmlu l-leż. Kif dak li kell iżidlu ċertu affarijiet biex intihem iktar u anka ngħidu kif inhi. Mhux bħallimluha. Jiena nżid daqsxejn merħ tgħidli kemm hu tajjeb ta' u terġa' tgħidli tinnaqra oħra. U sejrin. Għall-grazzja tal-Alla l-exercise huwa tip ta' droga tajba wkoll. Illi meta inti għamilta u bdejt tagħmilha regolari, iktar ma bdejt tagħmilha aktar tidħol ġo fik, aktar tevita dak iċ-ċertu qtuħ tal-aħam, kif semmejt inti iktar tiltaqa' ma' nies, iktar tagħmel ħbieb u b'glajnuna ta' hekk inti tkompli għaddej. Fejn laqda hemm is-saħħa Karl. Jiġifieri anke fejn jidħol dawn l-affarijiet, għandna nissuġġerixxu illi meta anke inti tixtieq tibdel l-istil tal-ikel tiegħek, ikollok nutritionist jew dietitian li qed tgħinek li qed tarak x'inti tagħmel. Fejn jidħol l-exercise ukoll l-ideali illi meta inti tagħmel xi ħaġa tagħmilha f'ambjent ta' grupp. Mhux biss però, idealment fejn anke jkun hemm coach tal-exercise ġieli anke tnej. Ħalli mhux biss jgħidulna x'ħan nagħmlu imma kif nagħmluhom ukoll. Ħanerġa' ngħid ma nixba' ngħidha qatt fejn hemm laqda hemm is-saħħa, da bħat teacher. Il-teacher tik il-homework card. Inti imbagħad trid tagħmlu u tijula lura. Mela fejn jidħol li kell aħjar, mhux biss mort għand xi ħadd illi tak x'ma xi ħadd imxi, però irid ikun hemm il-lussu jekk nistgħu ngħidu hekk illi lil persuna inti qed turija fil-fatt minnu x'għamilt, ħalli fejn tista' tikkoreġik. Hawnhekk għandna pjan pereżempju ta' ġimgħa sħiħa fuq mil, right? Interessanti il-mod ta' kif tista' inti tħallat hemm il-ħaxix, hemm ħafna ingredjenti friski, hemm il-laħam, hemm il-ħut, hemm it-tiġiġ, hemm il-fiber, ċereal, jien naħseb illi finalment jekk inneħħu dil-mentalità, nitkellem fuq l-ikel. Il-mentalità alla jbierek tal-platti l-kbar, mhux l-ewwel darba li tkellimniha. Meta mmorru f'restaurants, dawk ikunu presentation plates jgħidulhom, dak all right. Imma meta tmur tikol id-dar, dawk le mhumiex tajbin, ċekken. U l-eżerċizzju, kemm huwa importanti ħbib tiegħi. Mattias, nirringrazzjak. Grazzi ħafna lilek dejjem. Grazzi tal-motivazzjoni. Ftit riklami minn hawn u fit-telħin ieħor